Nisem il-kom bif Walter Boħra nil-għakom għal-program liħor Malta l-lejla. Nibdaw il-saftit għabel il-soltu l-ħamsan estrit minuti u jibda propju il-program taħna. Illum samneħ biex najtek fl-ewel parti, saċertu puntu t-tini parti. Lejn il-sittanna fil-maċ norukom ta' il-Kavallir ta' Sanġagbu ta' antiskużawni St. John's Cathedral dekiwa fil-maċ fit-tini parti għan il-laqawkom u kol. Ma' persuna għat kellimna dwar il-temping, xinija il-temping u għan t-kellim u kol dwar dar partikolari, dar li t-iġboru kol il-zaza fija. Pero fl-ewel parti xtaqna illi nir-ringrazzjaw u nit-ċelebraw il-Forzi Armati ta' Malta. ħafna drabi forsi permezz tal-gazzetti u permezz tal-medja naraw ix-xogħol siwi li jkunu qegħdin jagħmlu. Jiena kull darba ngħid għall-ħars ma jkunux huma dan in-nies kemm huma nies ta' qalbhom b'saħħithom ovvjament koraġġużi u forsi ftit jiġina l-opportunità li ngħidulhom grazzi u ngħidulhom proset. Ma' speċjali dan l-aħħar kien hemm inċident ġewwa Għawdex fejn żewġ għaddafa, żewġ nisa kienu prattikament ħajtilfu ħajjithom. Kieku ma kienx għall-intervent ta' sħabna li jinstabu magħna hawnhekk ukoll illi propju salvawhom f'waħda mill-iktar esperjenzi diffiċli li s'issa qatt rajna f'Malta. Ħa naraw dal filmat qasir u mbagħad inlaqgħakom ukoll mal-missiedna speċjali li għandna llum. Mek rajna dak il-filmat maħut mill-nis li kienu propju fil-post bil-kamera sissa jfemuna u kol kif ittieħed dak. Ovvjament dwar din il-salvataġġ li għamlu fuq mara u ġuvni Ġermaniż li kienu propju qegħdin jagħmlu din il-qatfa. U aħna xtaqna li nlaqgħukom ftit magħhom u kif ukoll mal-Maġġur li ħuħsibhom Maġġur Clinton O'Neill li nsalmulek l-ewwel nett Maġġur grazzi tal-li tinstab magħna għandna wkoll l-Staff Sergeant Derek Pepe u Staff Sergeant Mark Kassar. Kif intom illum? Nimmaġina li iktar labdubju ta' xejn iktar rilassati minn dakinhar u xejn. Kif jittieħed dak il-filmata li xi nassumejt li. Dak għandna le m'għandna l-ebda teknik partikolari, però għandna kamra żgħar illum il-ġurnata huma available of the shelf biex niftehmu. Fejn użawhom nibdu l-operation tkun biex nużawhom għal iktar debriefing meta nagħmlu wara missjoni naraw x'għamilna x'm'għamilniex u training. Nitalmu fuqhom biex niftehmu kunu jistgħu huma speċjalment jaraw x'għamlu jekk hemm xi teknika tittinbidel jekk hemm xi teknika titjiebed tifhem jekk hemm inhi xi ħaġa ħażina u kollox. Mbagħad minnha jieħdu noti u missjoni li jmiss biex niftehmu. Dejjem tagħmel isek improvement biex naħdem. Din li konna qegħdin naraw propju ġiet irrapportata fuq fil-medja bħala l-iktar esperjenza diffiċli meħuda minn mit-tim tagħkom tal-helikopters biex ngħidlek minħabba li kien idlam. X'kienu l-elementi li kellkom tiġġieldu kontrihom? Mela, nibdew minn hemm il-biċċa l-kol ġiet vera f'ħin diffiċli għax kien qed jew nagħmlux departure b'dak il-pratikament helikopter li huwa tagħna l-Alwet 3B. Jew biħjom kellha kellna nistennew lill-ABT1 huwa helikopter ikbar Malti Crew. U nagħmluha bil-lej, però. Ġri tal-helikopter liħor li semmejt ikun iżgħar qed naħseb. Dan iżgħar, dan huwa li nopraw aħna l-Maltin bih. Liħor huwa helikopter daqsxejn ikbar u nopraw bih
ma taljani u kollġ, vera mal-mijatim taljani. Għalda, stant, kien ħin li kien għadu għet jidlam. Allura ħna d-deċidejna, jena specialment kif ġiet il-kol, tlajt fil-helikopter, u kontet intellaw n-nizzel jekk kien nitlax jew le. Però mbagħad jisak l-istinti jgħidlek isma' hemm tnejn min-nies aħjar titla kif għadu ftit dawl, forsi tilħaq tara xi wieħed jew tnejn minnhom. X'inhuma l-vantaġġi u żvantaġġi li tuża helikopter ikbar jew iżgħar għaliex jiena ma tantx nifhem daqshekk. Le huwa l-vantaġġi u żvantaġġi għandna għandna kriterji, jiġifieri biex nifhmu l-helikopter jew l-ajruplan miegħu marbutin ċertu operational limitations biex nifhmu kull tip ta' ajruplan jew helikopter. Ewwel għandu equipment mod u l-ieħor għandu equipment mod. Issa aħna ngħidu isma' normali jekk ikun daħal idlam jew ikun ta' ċertu distanza naħdmu platform wieħed, jew kellha naħdmu il-choice kien. Għas-sikurtà iktar milli. Iktar sikurtà tal-krul iktar milli, jew kellha ta' kemm hemm nies fil-baħar. Qed tifax jekk hemm pereżempju ħamsa. Nut il-bord wieħed qed iktar. Tifhem? Forsi Mark u li semmejt inti kien partikolari ma ngħidlux li għax kien l-iktar każ iktar diffiċli, għax għamilna każijiet iktar li kienu komplikati. Kien naqra diffiċli iktar mhux tan normali biex niftehmu għax kien kif qal spjega kif spjega l-pilota qed niżla x-xemx u dieħel għall-billejl biex niftehmu. U dak jibda totalment l-operat. Jibda totalment l-operat. Nista' nistaqsik ftit Derek dwar l-uniformi tiegħek għaliex propju dan il-kulur partikolari u meta tintuża? L-uniformi tiegħi din hija flank suit hija heat retardant. Ġifieri għas-safety tagħna kellha tinxtara dik tip ta' flank suit. Anke il-piloti kollha jilbsu dik it-tip ta' flank suit. Differenza li tiegħi orange u tal-pilota ħadra li meta qed nopera fuq l-art tkun iktar viżibbli mill-ajru. Jekk il-pilota jniżżinni x'imkien fl-irdumijiet, għax aħna naħdmu fl-irdumijiet u naħdmu fil-baħar, ikun jista' jara fejn qegħdin eżatt. Fil-baħar ovvjament nużaw libsa oħra orange ukoll biex jarana fil-baħar l-istess. U f'din l-okkażjoni inti kellek tiġi imdendel prattikament mal-irdum mhux hekk għaliex kontu fid-dlam u kontu qegħdin ħdejn ukoll ħdejn l-erien. Mill-qraj tiġifieri jiena qed nipprova nifhem qed nimmaġinani l-istorja bħal meta naraw fit-televiżjoni, però mhijiex real lives, mhijiex ħajja reali fejn in-nies qegħdin jirriskjaw ħajjithom. Fil-ħabt fil-każ tagħkom intom riskjajtu ħajjithom għal nejn. Huma fil-fatt żewġ divers huma divers jafu biżejjed li meta jinqala xi ħaġa pjuttost joħorġu l-barra. Jinqalgħu l-barra. Milli jidħlu ġewwa abba l-mewċ ovvjament. Kellha l-mewċ ikissirhom mal-blat. Il-diffikultà tagħha di kienet biex tarhom. Inti għandek għandna ngħidu needle in a haystack, jiġifieri inti għandek baħar u tfittex ras. Li hija diffiċli ħafna. Li waħda mill-iktar affarijiet diffiċli tista'. Mbagħad fidlam. Biex kompliżit magħha mbagħad fidlam. Ġifieri l-ewwel parti tagħkom naħseb kellkom ammont ta' ħin li tliftu sakemm sibtu l dawn it-tnejn. L-ewwel Mark jista' jgħidlek l-ewwel sabu wieħed il-raġel biex niftehmu u mbagħad sabu tfajla wara. Biċċa hemm ħa ngħidu hekk ġitna tajba l-ewwel 10 minutes li konna fil-mission kif wasanna kif kienet ibexbex kif qed ngħidu. Konna diġà bdejna nippatrolja u rajna CPD hemmhekk. L-ops room tagħna bad titnażat fuq il-lokazzjoni fejn iridu morru biex ma naħlux ħin. Kif wasan hemmhekk, is-CPD u l-pulizija li kienu fuq il-post indikawna għażad fejn huma fejn qegħdin il-casualties għax huma kienu qed jarahom għax huma kienu jilhom xi nofsijiet isegwuhom minn fuq il-baħar. Li ġara aħna donna bil-helikopter inżilna baxx u kif għamilna l-ewwel dawra ma rajna xejn għax kien diġà kif qed ngħidlek kważi dalam. Kif għamilna t-tieni pass alla riet lill-Ġermaniż jew d-diver u min kien aħna ninsellem il-Carmelo CJ Psajla li kien qed il-winchman dak il-ħin u ura ġifieri jiena qaskont rajtu dak il-ħin jien kont qed magħni fil-helikopter u staff Derek Pepa wkoll ġifieri flimkien raw dan il-casualty. Kif rajnieh dak il-ħin qedna rajt ma lissa nagħmlu minn kollox biex intellawh. Sakemm qegħdin naoperaw l-ewwel wieħed li l-filmat tiegħu ma rajnieh għax dara konna għadna ma ġennix il-kamera għal xi raġuni. Bdejna l-proċedura u tellajnieh insomma, Carmelo CJ indirizzani għażad tal-fuq, żammejna l-helikopter hovering ġifieri kemm jista' jkun stationed fuq il-casualty, niżilna lir-rescuer u tellajnieh.
Dak il-ħin ġifri jisek ħadna boost, hemm tellajni kindalam u mbagħad sakemm għamilna din operation kindalam. Min jaf sodisfazzjon, min jaf sens ta' ma nafx nimmaġina euforija u xejk dak il-ħin. Adrenalina kif idejja mu. Meta salva xi ħadd iktar hija xina jiena xogħli pilota ġifieri nkun wara l-istik dejjem, però adrenalina ġo ġismek meta salva xi ħadd dejjem. Pjuttost tiġi tittoqgħod attent li ma tmurx dik l-adrenalija jew l-entużjażmu żejjed li jkollok jisarraf xi ħaġa kontrikom mbagħad. L-issir careless jew l-issir. Toqgħod mhux issir careless, ma toqgħod attent forsi għal ċertu proċeduri u timmissja xi ħadd mela ħa naġġar x'inti vert kun taf li għandek żewġ persuni, tlieta, erba', ħamsa, whatever. Titfittxhom sibhom il-ħin qed jafas dalam, fuel qed jispiċċalek, jgħidlek fuq ir-radio u dak hekk u dak hekk. Tibgħu inti speċi ta' tidħol f'ċertu ritmu għaġla. Li forsi ma toqgħodx attent f'ċertu affarijiet tal-ura tagħmel xi kultant tagħmel pass lura u tgħid isma' terġa' tikkalkula s-sitwazzjoni tiegħek u taħdem minn hemm. Hija naħseb sitwazzjoni illi ikolkom training kemm ikolkom training. L-attwalità hija d-diffikultà li x'inti nimmaġina femmu nif'xtieb ta' training tiġu preparati għalih. Ma naħsibx li ħajtfawkom fil-baħar biex jew fir-rieħ biex jaraw kif tiħhandeljawha. X'tieb ta' training tkunu għaddejtu minn? Training varja ħafna, aħna training inti titrejnja biex taħdem. Qasdik hija l-metodoloġija ta' armata jew ta' nies fl-istess qasam tagħna huwa titrejnja biex taħdem, ġifieri inti titrejnja bażikament iktar mill-milli mill-operazzjoni ġifieri jekk inti għandek 100 operazzjoni fis-sena jew at one go, inti titrejnja 80% tagħha, ġifieri l-20% huma l-actual biex niftehmu, ti tkun preparat għalihom. Mhux dejjem jirnexxiex, ikun hemm ħafna fatturi li forsi ma tistax tagħmilha jew forsi tkun fortunat li għandek iktar tagħmel iktar milli tkun normali. Però it-training tagħna huwa varjat, ġifieri għandek minna ebda minna ħatijaj jiena lajn pilota u laqas pilota ta' helikopter laqas rescuer. Per naħdem fil-qasam 21 sena issa biex niftehmu. Għandek it-training tal-pilota li huwa varjat ovvjament għax dak u għet jħaddem l-ajroplan jew il-helikopter. Għandek il-training ta' umbat teknikajiet differenti, ġifi mux pilota normali li wassal il-passiġiri minn A sa B, dak differenti. Aħna l-ajroplan jinta jruħ minn A sa B imma differenti, fis-sens namlu manuvri, namlu għanna limitazzjonijiet differenti. Rigward ta' rescue, il-training jibda, pjuttost jibda minn fuq l-art, physical fitness huwa ħafna jirrikjedi ħafna physical fitness u endurance u f'għandek first aid x'għandek. Kemm ilek inti Derek fil-fatt? Jien ili 20 sena sa. 20 sena ġifieri bdejt żagħżugħ sew qed. Ta' 23 qabel 23 dħalt fl-army, għamilt ir-reklutaġġ, applikat biex imur research and rescue. Laqgħu it-talba tiegħi u mbagħad bdejt noħod training minn hemm. Ġifieri t-tir tiegħek minn dejjem kien dan is-search and rescue, minn dejjem xtaqt li proprju tkun mitfuħ fuq pjuttost xi ħaġa avventuruża għaliex naħseb ix-xogħol ġewwa l-armata mhux kollha avventuruża, hemm sezzjonijiet differenti u xejn. Ma sezzjoni naħseb sezzjoni li għażiltu intom hija l-iktar waħda immovimentata qed naqgħod. U mbagħad x'tip ta' training kellek dejjem tibqa' dej bit-training jew la darba għamiltu mbagħad. Training ma jsejqaf qatt. Okej. Jibgħu tuna courses barra ġifieri l-armata qed tinvesti fina f'equipment ġdid dejjem ta' ġorna ruħa. Tibatna bar minn Malta nagħmlu korsijiet speċjali biex ikunu nistgħu ċerti sitwazzjonijiet nafu fejn ġibu ruħna, pereżempju jekk l-ħarsqat naqgħu l-baħar ikunu nistgħu nafu kif ħanħorġu minn ġo helikopter rasna l-isfel minn ġo fih. Ġifieri dak it-tip ta' training, però. Ma dan ikun simulazzjoni, le? Ġifieri. Simulazzjoni, però simulazzjoni. Però reali ħafna. Ġifieri, jekk jitfak da' training partikolari li huwa Hero Dunker training jgħidulu. Jitfak ġo l-ilma biex niftehmu jaqilbu krasek l-isfel. Bla goggles, bla maskra tal-ossiġenu, bla xejn marbut fis-sit. Ġifieri tittoħroġ it-training tiegħek huwa li tittoħroġ inti mill- da' speċi ta' simulator u sib il-bib jew tieqa
تجبد فورس رجعت خدميك وتخرج البارا تطلع في الويتش جيك ما يمسلك شي تشاهد تسالفاك تاكي سفوست سفوست كنا من دايفرس كنا من دايفرس لستي بشي توكلار يا هلك ان كيس لي انت تبانيك يا ويك فرو تريننج احنا ما تتحل سولدات و اديت و تحل سوري عملت ريكلوتاتش و اديت الريسكيور و بعد بدا تريننج ديت لاب سيلينج اللايف سيفينج الفيرست ايد اللايت ريسكيو فاير فايتينج هم هفنا كورسيات لي دايم تبقى دي و دايم يجي و جورناتي من زمن على زمن ما تستاش انت تبقى فوق تريننج تاع 20 سنه لو جيفري دايم انت تريد تتعلم و كنت ماجنا لي هاي سبيتشيك الشغل تياك جيفري مت انت تهالت عليه الشغل اثنا يدور 20 سنه لو كنت ماجنا لي هاي اوفري لك دان لات يوفري لك افهم تتكون في الستوري باش كنت تاف ماشي شاد ديت جيفري لما تكونش تاف لات ما سالفايد مي ما تكونش تاف ماشي شاد عدي Pero huwa soddisfazzjon kbir tiegħi u anki sħabi l-kollegi rescuers li naħdem magħhom li aħna nafu x'inħossu fir-realtà. Naħseb hija xi ħaġa li ma tistax tispjega, aħna mhux tanġibli, mhux ħaġa li nista' nifhimha jiena. Ma tistax tifhimha jiena tkun fis-sitwazzjoni anke mhijiex xi jgħaddu, tiżix li dawn huma kru għalkemm bħal Mark Cassar u Derek Pepe huwa parti mill-kru ġifieri u l-kru jaħdem jieq is-suċċess tal-operazzjoni huwa mhux għax u jew u huwa ċaġa kombinata ġifieri fuq ir-reazzjoni li jieħu l-pilota jaħdem jew it-technician. Technician huwa l-bniedem li jniżel ir-rescuer fl-ilma jew itellhom mill-ilma jew itellha lilu bil-pazzjent. Ġifieri kemm tkunu normalment fil-helikopter? Ir-rescuers dejjem jieħdu tnej jekk il-każ ikun naqra delikat. Dejjem nieħdu żewġ rescuers importanti. Għax hekk għaliex ħaġa rescuer li qed jagħmel l-ewwel mission ikun hemm inqas rescuer abbord li jkun jista' jinżel u jirranġ iġib lura jerġa' ir-rescuer li hemm. Dejjem ikunna l-inġinier magħna, tajjeb li nsellmulhom minnha dawk it-tnejn li kienu magħna lil Sergent Tarmel u Psajla. Qed naraw filmat ieħor ma nafx jekk tidux tikkommentaw li hawnhekk fuq xi. Dak kont miegħu jien ukoll, mara sa l-istess kru konna dak dak tas-sajjied dak konna l-istess kru kumbrazzjoni nsortajna l-istess nies fl-istess shift. Jiġifieri jien kont pilot, second pilot, Derek Pepe kien ir-rescuer hemmhekk. Dan għal dak is-sajjied li ħareġ. Dan jom għamitlu. Ejvo, right, ok. Fis-sajf, ma tasmajna dik l-istoria li kien biex najtek anka meta ġilura ma rridx jgħid ukoll hemm ħafna intervisti miegħux meta hija xi ħaġa li tarġa' ssib ħajtek, li rajtu tajtu ħajtu għaliex hemm. Finalment. Wara naħseb kulħadd bravo għax imbagħad wara kemm jekk tkun diver tajt mislima morġa x'ittemm ma kienx daqshekk sabiħ. Kemm jekk tkun jiġifieri ħafna drabi nirriskjaw xi naqra żejjed. Imma mbagħad tengozz issa sibna lilkom, mhux dejjem possibbli ġbir ħadd m'għandu jirriskja. Tajjeb ngħidu li dak li rajtu fuq il-filmat huwa dak il-helikopter li nużaw alternattiv għal-helikopter tagħna. L-ikbar. Dak il-kbir, iva dak huwa l-helikopter AB212 dak. U ikbar. U ikbar. Ġifieri li kieku għandu minn dik il-mixi ma minix bil-helikopter iż-żgħir tagħna l-għalwiet konna nagħmluh dak il-helikopter li għadkom kemm rajt fuq il-filmat. Dak ħajjhom għandi. Inti kemm ilek, Mark? Jiena dħalt fl-armi fit-2000 u bdejt il-kors ħarġet l-application fit-2003. Minn dejjem kelli l-ħajra, jiena qabel dħalt fl-armi kelli il-fixed wing license, il-private pilot license. L-tir tiegħi kelli nidħol fl-armi u nidħol insir pilot ġifieri. Mbagħad fit-2003 ħarġet l-application call for helicopter pilots u applikajt u kienna selection course ġifieri u bdejna minn hemmhekk. Ġifieri inti essaċ ix-xogħol tiegħek huwa dejjem fuq il-helikopter biex niftehmu meta jkun hemm il-calls tal-helikopter huwa dak mbagħad jiġi r-rwol tiegħek hekk. Fil-każ li nkun duty pilot iva, però meta nkun by day ikunna tasks oħrajn. Jiena CEO tiegħi. Sfortunatament m'għandix dak il-lussu li persuna nista' nżommu sempliċement fuq task biex niftehmu waħda. Jiena kull ma għandi tal-ili barra ġifieri għandi seba' piloti ta' helikopters u seba' piloti ta'. Ġifieri fehmu niftit għaliex illum qatt naqra dwarkom, vera nħossni sirt naf ħafna. Imma niftiq li pjuttost tgħidu li intom. L-armata nifisam asma f-reġimenti differenti. Dak erba' reġimenti b'kollox. Issa, intom taqaw taħt. Aħna naqaw, l-lum il-ġurnata naqaw f-reġiment. Aħna sajħux ruħna reġiment, u unit. Naqaw taħt unit, ġifiri fuq jem biex niflegħu l-bosti għaj. Bat aħna għanna tlet sections, jiena, sessjoni ta' tekniċi biex niflegħu tal-inġiniera tekniċi u sessjoni ta' amministrativa.
biex niftehmu. Mbagħad taħt kull wieħed minna bħali ġifieri żewġ kologi oħra għandna n-nies tagħna ġifieri jiena fil-każija għandi l-piloti għandi rescuers, għandi mission operators u xiftit n-nies oħra. Għad jew ikollu t-tekniċi l-oħrajn ikollhom il-clarks, il-segretari biex niftehmu l-affett ta' administration, ċermonjal. Għaliex aħna fil-fatt naħseb l-iktar forsi li nassoċjawkom meta jkun hemm ukoll dawn il-parati li l-armata pulita. L-armata dejjem ifhem jien nara l-perċess għalkemm illum inbidlet ħafna il-medja u l-internet u Facebook u da-social network jiġifieri l-exposure tagħna kiber ħafna, però qabel il-perception ħaf tan-nies tal-armata hija soldat bir-rifle, jew jispara jew jagħmel parati, fir-realtà mhux hekk. Ix-xogħol tagħna huwa divers. Jiġifieri aħna tekniċi u speċjalizzati f'qasam hemm nies oħra speċjalizzati f'affarijiet oħra ġifieri. Sellem minn dawk tal-baħar bidem dawk huma xi ħaġa differenti li naħdmu magħhom aħna kontinwi. Però nimmaġina li tal-baħar ġieli jkollkom ukoll joint missions u x'hekk meta inti għandek. Basic Malta baħar. Jiġifieri kif titlek fuq baħar. Jiġifieri li aħna l-koordinazzjoni mal-baħar hija ma' tal-baħar biex nifhem ma' skwadra ta' marittima hija. Naħdmu magħhom nitrejnja magħhom kollox magħhom, bażikament kollox magħhom. Huma wkoll ikunu għaddejjin training kontinwu biex ikunu dejjem up to date. Għandhom training tagħhom u l-proċeduri tagħhom. Meta nisimgħu li jkunu daħlu xi immigranti illegali, dak jaqa' taħt id-dipartiment tagħkom. Ovvjament huma tal-baħar li ħajmur. Għandna biċċa kbira fl-istorja ta' l-immigrazzjoni li huwa x-xogħol sekondarju tagħna laqas huwa x-xogħol primarju tagħna. Aħna l-infittxu li nsibuhom. Issa jista' jagħti każ li nsibuhom u joħroġ ħadd ieħor għalihom biex niftehmu, jista' jagħti każ li nsibuhom naħseb minn kemm il-darba li jkun hemm xi ħadd marit fuq il-lanċa mmur nsalvawhom eżempju nisa tqal kellna nisa nis dehydrated nis. Dawk f'dak il-każ ittellgħuhom fil-helikopter u tiġbuhom għalihom speċifiku. L-operazzjoni tal-immigrazzjoni hija naqra delikata fis-sens mhix hija operazzjoni normali, għalkemm aħna iswa bħala jekk hemm rescue, iswa bħala rescue ġieri kull u minnu m'għandniex. Kull individwu jgħid. Eżattament, m'għandniex noqogħdu għax dak hekk u żak hekk kull joqgħod. Il-biża għandi kurzita naħseb li di fuqek ta' Derek. Meta inti tiġi mdendel mill-helikopter? Ovvjament mdendel minn dan il-ħabel li. Cable. U hija ħabel oħxon u xejn. Cable. Cable tal-azzar. U hija toqqal il-dak qed intellaħal fuq jiena bil-plan. Kif tħossok? Minn ajruplan minn helikopter li qed jiċċaqla. Sospiż fl-ajru. U inti qed tiddendel minn ġo fih. Jiena ma jgħidilli xejn bir-ras, jiġifieri nafda fil-cable naf li sħabi li hemm l-air wing li huma t-tekniċi jagħmlu l-maintenance kif suppost fuq il-cable u ngħid jien f'idejhom hija, jiġifieri nemmen li u dejjem hekk sar li jsir xogħol kif suppost. Ma jgħidilli xejn bir-ras, jiġifieri meta tkun emerġenza aktar u aktar. Dak il-ħin naħseb tit-tinsa kull ħaġa oħra u xejn. Taħseb tiffokussja fuq l-emerġenza, l-adrenalina tkun ħirġa minn kull imkien, jekk ikun baħar friżat qas tħossu, xejn ma tħoss kija saħ. Tinsa kollox. Tinsa kollox, jiġri tiġi jisek nam. Naħseb titħol jisek f'karattru differenti fejn inti tajt issa this is the time li rid nuri. Taħdem inti taħdem, inti taħdem, aħna naħdmu. Il-militar jaħdem mhux Malta biss. F'proċeduri. Inti il-proċedura tant tagħmilha over and over u titrenja u titrenja li tiġi parti minnek ġifieri inti jekk ħajqala A taf li ma' A hija marbut dawk l-erba' affarijiet, jekk ħajqala C ma' dak is-C hija marbut ħafna affarijiet. Ġifieri inti il- ngħidu ma tiġix magna, ma xorta titaħseb, xorta titkalkula, xorta tevalwa t-temp għall-argument, ma tiġi parti minnek, il-proċedura tiġi parti minnek. U bekk aħna naħdmu, ġifieri taf li jisma' inti ħireġa xi ħaġa speċifika u ma' dik li ħaġa speċifika hemm proċeduri marbuti magħha. Tifhem ġifieri tiġi parti aħna dik li nitrenjaw li dik il-proċedura tiġi parti minnek. Awtomatikament taf li tiġi. Xi kemm ikolkom emerġenzi f'xahar, ma nafx jew f'sena. Aħna ma nikkalkula f'xahar, aħna nikkalkulaw in total emergency li għandhom xoqsmu rescue jkonna fuq l-400 fis-sena. Essina. Jkonna
شي 40 بي 30 و 40 داك نسافو لهم ميديكال ايفاكويشنز بحال سمين اكثر فمين نكونوا نعرفوا مش في مورنا في تشوشات اش يكون تيار يو اش وعمل من دايسا بدل ما يكون باتيانت كان في او جابو ċirtratti joma ftitilu, b'eżempju, nafu li hemm għaddej cruise liner argumentu u xi ħadd heart attack u sejħa. Tkun qed tiġbruh. Rridu mara niġbruh, niftehmu mal-vapur u nġibuh inġibuh. Forsi ftit naħsbu dan ix-xogħol tagħna intom ukoll. Ħafna drabi naħseb jiena ninsuh illi dan it-tip ta' xogħol. Ma tantx der rajt inti forsi fuq television tisma' jew fuq in-news tisma' الفورسي ارماتي جبرو باتيانت من فوق الفابور وجي اتيهت مالتا داك بيسي نات ما غوش يدخلو في الدتال تا تا الاخرات كنا قد نايدو اش كل دربة ات ندخل في element تا افنتورا الهاية تاكم هي افنتوروزة هفنا برو ovvjament hija l-parti tagħkom li jadaqshekk avventuruża, hija l-parti tar-rescue li jadaqshekk avventuruża, imbagħad għandek ammont ieħor ta' nies li jaħdmu hemmhekk semmejt li inti fil-clerks, affarijiet ta' amministrazzjoni, hemm nisa jaħdmu. Ija għandna kemm għandna. Kienna tlieta. Tlieta. Issa spiċċat waħda imma. Kellkom tlieta u spiċċat waħda. X'ħaġa pregnant, ħaġa deċidet. Imma hija kienet f'xogħol amministrattiv. Kienet f'xogħol amministrattiv, però għandna persuna waħda li huwa importanti wkoll għax il-xogħol amministrattiv jiġu jsir. Li huwa relatat ma' rescue ġifieri. Le ma kellna waħda li għadhem partikolari kienet parti mill-kru wkoll. Illum il-ġurnata tagħmel xogħol amministrattiv imma kienet parti mill-kru kienet observer u fotografer. Jekk maraturi interess bħal li għamel Derek, bħal li għamel Mark, hija li ġib li daqs raġel. Aħna jiena fi żmieni daħlu piloti nisa. Ġifieri meta dħalt jiena kienet daħlu pilota miegħi Mara, ġifieri choice li titlaq kienet tagħha. U ġifieri ħadd ma qalha isma' tittieqaf. Fir-rigward tar-rescue kellna l-aħħar intake li għamilna li għaddej bħalissa biex għax nis ġodda, kellna żewġ nis, ajwa ġodda huwa. Jista' jagħmlu kulħadd basically jekk inti ġib l-standard, standard huwa miktub jew attempt titrejnja lih, jekk tgħaddi tista' tagħmlu kompli ġibi jirna xi tkompli. U l-standard li tissemmi huwa ammont ta' physical health. Mhux biss hemm courses marbut mal-standard, ġifieri courses hemm affarijiet fiżikament m'hawn ħafna hawn jidħol ħafnahom fil-xogħol tagħhom. Ejja, jekk jagħmlu l-istandard. Għaliex l-hawn partikolarment? Għax fil-baħar xogħolhom, rescue swimmers. Il-maġġoranza ta' xogħol fil-baħar. Okej, jiġifieri jkollkom ammont kbir ta' training. Kollu fil-baħar bażikament. Fuq l-art ma tantx għandna nagħmlu, fuq l-art nagħmlu fuq l-art nagħmlu xogħol fuq l-art ma ngħinu l-biċċa kbira lill-civil protection. Inkomplu, però ħajkonna nifqu għal ftit, jiena ninkoraġġikom jekk hemm xi domanda li xtuq tagħmlu nabatunna wkoll fuq il-paġna tal-Facebook tagħna nkomplu flimkien mal-ħbib tagħna hawnhekk mal-eroj tagħna Maltin minn hawn ftit ieħor. Wave is spreading around the globe. People are tired of the monotonous, all the same, always the same boring sofas. White sofas, always the same, all the same. Introducing Fama Living Malta, a new concept store for sofas. A different setting, created to help you choose your new sofa. Exclusive designs, yet extremely comfortable for less than you think. People like you and me. They're tired of boring and uncomfortable sofas, and they have decided to open their homes to color and comfort. At Fama Living, preview your sofa in any color and any fabric, knowing that your children are entertained coloring in our Kids Corner. Choose your perfect sofa whilst relaxing, enjoying a delicious coffee. Come and meet us. Fama Living, Malta. Sofas for you and your family. Seamless, niprovdulek l-aqwa xogħol fuq ċuq tal-ċejjen. Prodott li jinħadem fuq il-forom kollha li tixtieq int.
بازلة من فوست 150 كولور وب 15 سنة غارانتية. ماتيريال تلقوى كواليتا ليزوم لندافع تشرتفات كونتر البكتيريا ريزيستنتي أسخانة ما يتباش ولان أسيدرو لبدا جانو تقسيم. شمبلنا فوق 214404 على ستيما بشيف يوزرنا جوا الشاوروم تاعنا لننسابها الأورمي. Jek ħadtu gost bl-ewwel ktieb tiegħi, nistedilkom tixtruh tieni ktieb li issa jinsab għalbejh mill-ħwieni tew l-għalin tal-kotba, riċetti ġodda tal-ħelu b'mod sempliċi u garanzija ta' riżultati tajba. L-etta tiegħi huwa importanti ħafna li nżomm dieta bilanċjata u ma niċċaħħadx mill-iżjed ħaġa li nħobb, il-ħobs. Għalhekk għażilt Jaspers għalija u għall-familja tiegħi. U issa. دير جديدة ليك الهاية هي مملية تلاية وندور شي كلتان تضحك وشي كلتانت تبكي مور فيكتور غريني تعديك من مومنت زبيخ ومن مومنت كروخ وما مومنت في الهاية لكل هاتر تيادي منهم إما في الأخر من الأخر وتعزل شتعزل أحيار بنك عشيت ما تنبدأ الآن Għalita fuħna ninsabu maħkom għawnek live u id-dinja għaddeja madwarna fil-fatt ġewa il-Belt tal-Vatikan bħalissa għaddeja wkoll il-votazzjoni għal darb'oħra u mħina l-liħor aħna ħankunu għedin naġġorna u kont dwar dak li jiġri. Jekk forsi jiġri indikat l-inna li ħireċ id-duħan, ovvjament ma l-ewel nifqu mill-program u nwaslu l-kom l-informazzjoni. Bħalissa ma tantx għandix nirrapport hemmhekk, qegħdin naraw iċ-ċumnija, qegħdin naraw li t-temp qisu tara, naqra hekk naqra gris ukra. Pero sissa m'hemm l-ebda tip ta' duħan ovvjament ifisser li għadhom qegħdin jiddibattu u jiddiskutu. Allura ovvjament, però kif appena jkollna l-inqas aħbar aħna naddubilkom mal-ewwel anke aħna b'mod live. Għandna filmat ieħor u x'hekk filmat ta' anke ta' training li tagħmlu biex l-imra naqta' naqam il-kurzita u nieqaf nistaqsikom mistoqsija wara l-oħra. Ejna raw ftit it-training jekk intom għandkom ukoll forsi ħajra li titħlu f'din il-ħajja avventuruża anke nistaqsu ftit aktar dwar x'irid ikollha persuna biex tidħol fil-ħajja tal-armata. Ejna raw il-filmat però.
Ewa, net proset ta' kemmin tom organizzati, jek filmati, kollox mamul, kif suppostu da' kollox? Jarriġ dittana, da' kollox ju jorgan. E, vera, ġir, u proset, vera, mentawni. Konna l-filmati li konna edin naraw, abżu jomu, u Iva, ma taf meta kienu dak, fi frar, meta jina kont n-niġi għaw, noħna jidu kon, kemmu bar, kemmu bar, tungerger. Kif tħossok meta persu unna ta' bezzol bahar f'dak il-bahar? Bahar, xok, jimma ta' xina xie għed direttant li n-zelek f'dak il-zminijiet, pero kell ġili esperienzajt diving, għax konna med diving, kif t-nżel, t-għu xok, u l-ġisem, id-dem automatikament jimullek joħroġ mill-extremities, joħroġ mill-qalb u jimullek fil-extremities biex tħallek il-body. Jiviri f'dak il-temp, kemm ikun dak it-temp, baħar 14 degrees, 15. Hypothermia ġifieri biex taqbdek hypothermia. Rajlina l-geyser fullek ikun ħajsplodi kieku jista'. Biex taqbdek hypothermia issiżi. U dan huwa training mhux l-ewwel training biex inti selection. Le, dak is-selection, dak is-selection ta' rescue swimmer, dak dejnieh fil-bidu ta' jannar. Dejjem kien isir kien hemm forma ta' selection mhux ħaġa ġdida li għamilna. Għamilnieh naqra differenti did-darba. Il-proċess. Kif għad l-għak ħna nimxu ma' manual, nimxu ma' proċeduri. Allura dak il-manual jgħidin nisma biex inti tkun rescuer, tkollok tagħmel hekk, hekk, hekk. U nimxu miegħu u libni f'kors u f'selection process. F'dak il-każ kellna 15 il-kandidat għalih dak il-kors u palissa din disa, spiċċaw disa biex nittem. Ġifier minn 15 ġew eliminati 6. Għal raġuni partikolari, per esempio, kien hemm parti minnhom fejn tħaltu ġod ikisa toqba, konna qed ngħidu minħabba l-klastrofobiku. Għal klastrofobiku u taħdem in confined space. Le ma kienx ħabba dak li għalha il-sitta li l-kandidati l-iktar li ma għastux ħabba l-physical fitness biex niftehmu ġifieri kien hemm. Naqra oħra jkunu hemm biex niftehmu, ma f'dar każ ma kellhomx biżejjed ma laħħux l-istandard. U mhijiex xajta, ja. Le, mhijiex xajta, da, mhijiex, inti taħseb li huwa nhom biċċa jew ninżel taħt l-ilma nhom 10 metri jew 20 metru, mhijiex xajta. Titkun endurance, l-endurance tittellgħu ħafna. Jiġifieri jekk inti taf tinżel b'helikopter fir-realtà u ma jkunx jista' jtellak il-helikopter lura. Tittamel sijat fl-ilma forsi, sakemm tiġi l-lanċa għalik jew jiġi helikopter għal ieħor għalik. Għat-taqbad kom biża, ma nafx. Għat-taqbad, I mean, qegħdin nitkellmu dwar possibilitajiet. Ora, qed nitkellmu bħalissa. Jien għandi biża kbira mix-sharks tajjeb ġieli għadta fuq it-television nerġa' ngħidha minn id-dar għandi waħx mix-sharks dak it-tip ferż ma nhomx fil-baħar skur għax nimmaġina ħa nara nini u narxa. Il-fatt li intom għandkom dan ir-riskju li ħajħallukom fil-baħar, ħajħallukom hemmhekk sakemm forsi jerġgħu jiġu għalikom. Daw l-elementi għaddurkom imoħkom. Jgħaddu. Ejwa jgħaddu maġġur għalmen ora jgħidu ħafna iktar umal. Jgħaddu żgur. Ġieli biżna ġifieri mor wara xi sajjed ikun jew inġer jew hekk ikun naqbżu fl-ilma x'ma kienx issa nitlaq fuq il-lanċa mal-lejl li qbiż taw taqbżu fil-baħra u l-ħut taw. Qatt rajtu xi ħut kbir. Rajt, mill-lajru dejjem, rajt ħafna, rajt tanka balen, rajna fil-Mediterran. Dolfins naraw ħafna? Sharks, rajna, hemmer sharks, hemmer sharks rajna anka ħafna. Fil-flikra Maltin, eh? Fiċin, no. Fil-fiċin. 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 Ma kunx il-sajf però, jkun dejjem ikun iktar jew qabel is-sajf jew wara s-sajf. Is-sajf potenċ ikun hawn. Ħafna dajjes fil-ma u anka ħuta. Ħuta anka ħuta żgħira tibża bis-sawndu tal-motur. Ti tkun karattru partikolari biex tagħmlu da xogħol? Mhux ma ngħidx li tkun. Tkollok ragazz u min jgħidlek le jiena nirrispondi t-telefon nikteb itra dak xogħol ma nagħmel xejn iktar. Kif għat tinti, tħob naqra l-avventura. Naħseb minnhom minn dejjem kontu avventuruzi qed nassu, kif għara. L-avventura nħobba, ġifieri f'kollox inħobb, l-sports inħobb ħafna affarijiet. L-avventura dejjem inħobba. Fil-ħin liberu tiegħek xorta tipprova ddaħħal xi tip ta' sports. Jiena mmur bil-mountain bike, mmur niġri, mmur nom, mmur camping, l-avventura nħobba, inħobba ħafna. Hija way of life għal. Training tiġi parti minnek. Li għandhom ukoll anke aħna aħna speċjalment sejħulna air crew li għax naqsmu l-ajru. Ikonna physical medical fitness jew sena tkun under 40 over 40 darbtejn.
في السنة جيفيري تتزوم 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 فيت عندك فيزيكال فيتنس اللي تريد تزوم هوافق وهذا ما جرى ليش اتيش بدل الاتنسيون اللي هونك عدنا التشومنية ما رأيت تشك يا شاحت من الفشين عبدت الكورزتا هونك في الفات عندنا دان لسفور اللي ما رأيت تشك يا تشومنية من الفشين اوكي رايني thank you باي سكوزاني وقف اللي كنت درني اللي كنت درني احنا مربوطين وكل في السنة نعملو فيزيكال فيتنس تيست تي اي موتو تدوق نعر اكتر اي بس بشي زومو للستاندرد بشي زومو Alright. Oh, requisites bish persona tithol. Mela in as min 25 sena kon at night. Over 18 ja, obviously. Ja, over 18 sa 25 sena bish tithol soldat normali, lum il-ġurnata jekk imorru fuq il-website tal-FM. Isibu ħafna informat. Hemm kollox, basically hemm Anka website interessanti ħafna, hemm kollox, lum kont qed narax fi vera vera. Ja, updated u hemm apparti hemm il-sections kollha tal-FM biex nifhmu hemm وكل يك انت انترسات اللي تدخل في الارماتا بحالا ريجولاري او فيتسيال اش تريننج تسا تعمل بش يينك بش تدخل تا البحر عدنا ما عملنيه جفيري القديم عنا نخسيب لي نعملو كل يك ما ديجو نعملو بش سلكشن اخرى على الريسكوز بش نفتهمو يكون تريننج جايد بش نفتهمو بش داك الاندفيدو يكون بريبارات بش يجي يعمل Tellajn hawnhekk il-Facebook tagħkom għal min jixtieq jingħaqad magħkom anke fuq il-Facebook qegħdin taraw hemmhekk id-dettalji kollha biex ovvjament ingħaqdu anke naħseb dawn in-nies li jagħmlu tant xogħol ħafna drabu fis-silenzju li aħna qasna fuq tagħmilna jgħidulhom grazzi, ma naħsibx li nitilfu l-ħin billi nitlu naqra hemm ikun jgħidulhom grazzi wprosek tax-xogħol li tagħmlu. Għaliex dawn huma nies li palli aħna fil-weekend qogħdu ngħidu aħ xi pjaċir ġi l-weekend m'għandhomx weekend, m'għandhomx festi, m'għandhomx dut, m'għandhomx Miliet ġifieri huma nies li qed jagħtu servizz kbir lill-poplu Malti kollu. Ħa nerġgħu nieqfu mala jwaqafna u nerġgħu nkomplu magħkom minn hawn ftit ieħor ukoll. Seamless, niprovdu lek l-aqwa xogħol fuq ġuħtek ċejjen. Quartz, materjal ġdid li Seamless qed joffru, b'10 snin garanzija, ħafna kuluri u diżinni minn fejn tagħżel. Materjal tal-aqwa kwalità li jżomm l-indafa, iċ-ċertifikat kontra l-bakterja, reżistenti għas-sħana u ma jittebbax. Ċemplinna fuq 214404 għal stima b'xejn, jew żurna ġewwa x-showroom tagħna li tinsab bħall-qorni. 4 sħaħ ġewwa Santiago de Compostela għal festi tal-Għid ftit ira diretta. Niskopru r-reġjun sabiħ tan-naħa ta' fuq ta' Spanja, Galicia. Kif ukoll nassistu għal proċessjonijiet tipiċi ta' Spanja tal-ġimgħa l-kbira. Prezz li jibda minn 399 euro bit-taxxi inklużi. Ġewwa Lukanda Ċentrali 4 Star. Ma tinsux, Brittanja Tours, il-vjaġġ tagħkom jibdawhekk. Sej li jibqa tila sa 50% ikompli għand Markon Home Decor ħaż-żebbuġ fuq drappijiet, ħjata u aċċessorji tal-purtieri. Markon, all about curtains. Ftit momenti hawnhekk fil-kumpanija tal-rappreżentanti tal-Forzi Armati ta' Malta fejn aħna qegħdin nitkellmu dwar forsi l-aspett iktar avventurus, mhux fuq il-parati fejn aħna ngħidu kemm huma politi, kemm jaqblu, kemm huma trejnjati, illi xorta intom tagħmluh dan ix-xogħol. Qaluli biex ngħidha ta' maġġu, qaluli biex ngħidha li aħna xorta jkollna. Jilla mela li pretendi li tagħmlu wkoll. Dik hija naħseb pjuttost għal min ikollu ħajja avventuruża bħalkom, forsi ssibuha pjuttost nara ħela ta' ħin u mbagħad il-parata. Mhix ħella ta' ħin, tieħodlu ħafna ħin. Tieħu ħafna ħin trejnings speċjalment ta' Diċembru li hija
kuna ridu l-para tal-bira. Tittuħod l-ħafna rehearsals. Ok. Allora, tittu tibqaw t-preparaw t-preparaw. Ikku jgħamna preparazzjoniet. Ok. Sissa tkellimna b-mod verament pozittif. All along, salvajna n-nis, ħaġa sabiħa. Għadra l-kom xaħġa li fil-karriera ta'kom ħassejtu li kienet jibsa u tajdu sma. Għamilt sew jiena? Negativ, għemx t-tejt. Għax il-ġinet li kollok mal-mara, għax fil-liet fuq stand-by, per eżempju, t-tejt. Għax daħalni għal-mara. Le, le, vero, għanidwek. Għax t-tiħu paċenza bina u koll, mid-dar tibda. Għax kollok ħafna stand-by, t-tmur għax xol. Fil-liet xriċt, jiet tiegħu jew xi ħaġa t-tirreporta xol mill-ewwel. Tad-dar jieħdu paċenzja bina ħafna, kollha kemm aħna jieħdu paċenzja. Support huwa kbir. Forsi xi ħaġa li aħna ma napprezzawx lanqas għadi. Min jaħdem, min jaħdem. Il-lay people biex niftehmu n-nies li mhux involuti ma' min jaħdem. Min jaħdem biex niftehmu kull rispett lej persuna li taħdem l-uffiċċju għandha ħin tal-ħin sa tal-ħin, tifhem? M'għandha qaddi ma taqax fej taħdem jew fej jaħdem issa fej jiċċeplula biex tidħol jew jidħol, tifhem aħna 24 hours jiġifieri. Orajt, ikolli xiftijiet għaddejjin ġivir jikaver jew ma ġili konna tant commitments li kolli bil-fors n-nies jridu jidħlu mir-rest tagħhom jew mill-li fijiet tagħhom. Ġifieri tkunu barra telefonata u tibdu titkellmu. Normali. Normali ħafna. Normali ħafna. Żmien tas-sajf. Aħna għandhom fi żmien tas-sajf u anke żmien tal-biliet u hekk ikonna VIP flights, tista' tgħid ukoll li konna ħafna VIP flights u dejjem ikonna żewġ pilots ikun wa xogħol ġifieri available jekk kien għala xaħġa b'helikopter wieħed ikollok it-tieni helikopter standby. Dejjem ftit tirrapporta xogħol after hours ikun xi ikun. Ġifieri aħna dejjem ikunu disponibbli tkun qed fuq roster illum standby jien u jien għala x'inqala inti wara l-erba jkun hemm pilot ieħor għax-xogħol, ġifieri dak jaħdem 24 hours straight mis-seba' ta' filgħodu sas-seba' tal-għada, ġifieri dawk huma ħinijiet twal, tgħix prattikament ma' sħabek tax-xogħol li minalla tkun taqbel magħhom għax tiġi parti minn familja oħra dik. Unbat plastik, komunità, inti t-teċ maħħom, t-jikol maħħom, kollox fl-imkien taħmel. Unbat, jikun għamil dak l-standby pilot nejdu li jakin għala ġaħġa irriti rapporta xol mill-iktarħin l-iktarħin ritni biex niftiħamu. Għax għawna marbutin u koll, għawna marbutin, time limits, jifiri jakin għala ġaħġa bil-helikopter, għan rridu n-deployaw within 20 minutes, per esempio. Within half an hour, within 45 minutes, jakku bil-lejt. Għax huma pubblikati, per esempio, jekk inti fil-qasam ta' salvataġġ ma rittumu hemm pubblikazzjoni anke tal-ajru, hemm pubblikazzjonijiet u dawk jippubblikaw. Il-kapaċità tal-pajjiż, jiġifieri jekk tmur għall-argument vapur reġistrat Taljan u jaħdem fil-Mediterran, da jaf li jisma' jekk għallu viċin każ viċin ta' Malta, ħajsib ċertu assistenza, ħajkollu pereżempju jista' jitla helikopter jekk jgħid il-barra tant mil jrid jidħol ġewwa biex jilħu l-helikopter. Ġifieri dawn huma standards, iva dawn standard jridu nżommu moħħhom ovvjament. Ma sabx ngħidu le għal ma nixa. Dwar ħajja ta' bniedem finalment. Ħajja ta' bniedem. Da minuta, ħames minuti. Minuta law minuta dalem tallem dejjem eżatt. Kollox jgħallem. Li dik irrisku partikolarment, għamilna take-off f'6 minutes. Dik li konna qed nsemmu fil-bidu. Dikka within 6 minutes konna airborne. Iġbir tant kienet nafu li hemm problema u nies imutu li naħdmu kollha f'daqqa u f'6 minutes għamilna take-off. Il-helikopter jkun lesta. Jkun lesta, it-technicians joħorġuh, kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Derek, min qed jarana u qed jitħajjar, x'tajdilhom? Jagħmlu karriera kif tlu fl-armata. Ma jiddispjaċik xejn itħadd. Le, ma jiddispjaċinix. Jiena proud li qed inservi mal-AFM nagħti l-almu tiegħi dejjem tajtu u nagħti iżjed sakemm nibqa' f'din is-sezzjoni. Ok. Hemm xi żmien li għax aħna semmejna bi 18 u 25. Mbagħad hemm xi żmien li bil-Fort Street tieqaf mix-xogħol tiegħek jew. Le aħna m'għandniex id-dament għadek physically fit u medically fit li da tagħmlu pratikament kull sena. Jekk għadek tiflaħ tibqa' tagħmel. Tibqa' tgħid. Ovvjament meta tikber taqbel ċertu età. Taqbel ċertu età. Mux għanajdlek tibda t-majna, ma kapacitajiet tal-bniedem jibdaw jonqsu. Tibda t-tajja naħseb ukoll u xifti, tiġifieri bħal f'kull ħaġa oħra da l-ġisem tal-bniedem naħseb. Speċjalment anke bħal atleta u atleta jitrenja kuljum kuljum braċett filgħodu filgħaxija. Wara ċertu żmien jirtira jew inaqqas jew ma jibqax kompetittiv, l-istess ħaġa. U inti Mark?
Tarġat għamela vi għattu river għaw, rewind the clock. Tarġat għamela vi għattu. Bla dubju iva, għax jina xoħol nħobbu bħal pilots naħseb kolla u li jem fl-Irving għax u għaxoħol sabiħ. Wara kollox mura d-dar u għandek xtir rakonta, mux dejjem l-istess. Il-bira għamiltek, għamilna ek, għamilna ek, hija xaġa sabiħa pozittiva ħafna u timlik bis-sodisfazzjon. Jina kien ħosni għal inqas u naħseb ħafna jifmu bħali. Jina, ekke, meta kont, meta naqra l-istejjer dwarkom, ngħid min jaf dik il-persuna li tmur id-dar. Li tajt illum salvajt dak il-bniedem, illum għand biex dik il-persuna ma mitiċ jew merqitx. U nimmaġina li hija sensazzjoni tant hija sabiħa, tant ma tistax tfema, nimmaġina kom qas perżempju tkun staw torqdu għaliex nimmaġina li l-ħaj hija xi ħaġa inkredibbli dak bħal meta serġin qed tiftaħ il-persuna salvajtilha ħajjita fuq element. Aħna nitkellmu hekk fuq sabiħ ngħidu sma morna u salvajna persuna. Ġieli ma tkunx hekk. Il-missjoni, ġifieri, aħna tifraħ ovvjament, salva xi ħadd żmur salvajtu tifraħ, rajna dak is-sajjiet wara jumejn sibnieħ hija xi ħaġa pożittiva. Ħafna. Imma il-missjoni xi kultant tkun lesta lina anke jekk biex niftehmu ġejna majti biex intellgħu persuna mejta biex niftehmu. Ma laqas hemm closure. Fil-każ qed tifhem għall-familja tiegħu għal. U rejt huna ovvjament l-aspett li ieħor il-Monita minnaħa l-oħra tal-Monita li x-xogħol. Hemm idejhem hemm l-ups and downs. Mhux dejjem film ta' avventura m'għandek ukoll. Toħroġ tfittex pereżempju għax hu l-proċess huwa u għala xi ħaġa mhux ċajti bat ajruplani jew bat helikopteri. Il-proċess huwa twil u komplikat. Kemm interessajtuni, jien ħasra l-sena ma jnexxi li x'nidħol magħkom għarax qalu li sa 25 tista' tidħol għax kieku. Mela, nirringrazzja immens il-Maġġur Rawnek li kien mal, Maġġur Clinton O'Neill, kif ukoll l-Staff Sergeant Mark Assar u Staff Sergeant Derek Pepe. Għattilek tajba ħlek li għanajtikom. Najdikom nilkom, nil-safkom kolla, ovvijament il-kollegi kolla, ta' kon għandikom grazzi u proset, keep it up. Napprezza immens li sibtu l-ħin ġurt għatta u l-esperienzi maħna, u minn jaff, forse minn din il-fsit konverzazzjoni jkun hemm min għadu. Għattilek tajba ħlek. Inħajru